Jur tal-karmnu enatana, ġmil tas-sema ġie tal-art. O Marija, iqaf magħna li b'wlidek għaġbok tard. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Merħba din l-Ewkaristija. Dan l-ewwel erba' dedikat lil Sittna Marija tal-Karmu. Hekk dan iż-żmien partikolari fejn ma nistgħux niltaqgħu madwar il-mejda tal-Ewkaristija ma Ġesu qed jiġi fid-djar tagħna. Ejjew narfu dawk id-drabi li aħna nqassna mill-imħabba mill-fedeltà tagħna lejn Alla, aħna nqassna mit-tama. Ejjew nimmu n-nuqqasijiet tagħna biex niċċelebraw kif inhu xieraq din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom quti li jien għandi ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi l-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqaddisa Marija dejjem Verġni, il-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom quti biex jitolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Ħajħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna l-bubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fil-għoli tas-smawiet u paċi fl-art nedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberbuk, nadorawk, natuġġiel. Inradulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf tal-Alla min il-Missier. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Inti tneħħi l-nubiet tad-dinja il-qatt tal-tana. Inti qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej. Inti waħdek fil-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tas-Siralla. Nitwel. U għall-inti ta' kull sena tferraħna bil-festa solenni tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet, fit-tjieba tiegħek għatina li permezz ta' dawn l-istess festi li aħna nagħmlu f'din id-dinja jisħoq inna naslu fidejna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Dak iż-żmien Pietru u Ġwanni kienu telgħu lejn it-Tempju għat-talb ta' 3 ta' wara nofsinhar. Xi wħud kienu qegħdin iġorru raġel magħtub minn twelidu li kienu qegħduh kuljum ħdejn il-bieb tat-Tempju li jgħidulu s-sabiħ biex jitlob il-karità lil dawk li jkunu deħlin fit-Tempju. X'inra lil Pietru u lil Ġwanni deħlin fit-Tempju talabhom il-karità. Pietru flimkien ma' Ġwanni tefa' għajnejh fuqu u qallu: ħares lejna. Dak baqa' jħares lejhom, jistenna li se jaqla xi ħaġa minn għandhom. Imma Pietru qallu: fidda u deheb m'għandix, imma dak li għandi se nagħtihulek. L-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret imxi. U qabdu minn idu l-leminija u qajmu. Minnu fih riġlejh u l-ekkiesi tiegħu ħadu saħħithom u malajr qabeż fuq riġlejh u beda jimxi. U daħal magħhom fit-Tempju jimxi u jaqbeż bil-ferħ u jfaħħal lil Alla. Il-poplu kollu raħu miexi u jfaħħal lil Alla. Għarfu li hu kien l-istess wieħed li soltu kien jitlob il-karità ħdejn il-bieb is-sabiħ tat-Tempju. U baqgħu mistaġba u
u mibluha b'dak li ġralu. Il-kelma tal-mulej. Għas-San responsorjali ngħidu flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru l-mulej u x'għandu ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, għannulu doqqulu, x'għandu l-ġibijiet tiegħu kollha, flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Faħru bl-isem qaddis tiegħu, tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Ħabilku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu, fittxu l-wiċċu l-ħin kollu, flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Nisel Abraham il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jahwew Alla tagħna, mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu, flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Jiftakru għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Isak, flimkien Alleluja, Alleluja, Alleluja. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għajt, għax feda l-ħaruf in-naċċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isalta r-rebbieħ. Għajdilna Marija, ħabbrilna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu lil xoxta fis-sebħ tal-qawmin. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Il-xoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Maru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. O nemmnu li llum Kristu x-xoxta tassew mill-imwiet. Intmela Sultan ħenna lilna, o Kristu rebbieħ, Amen, Alleluja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Dan il-jum li jagħmel il-mulej ħanifirħu u nitennew fih. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Luka. Dakinhar stess fl-ewwel jum tal-ġimgħa ġara li tnejn mid-dixxipli kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus, xi 11 kilometru bogħod minn Ġerusalemm jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. Huma jitħattu jitkixfu bejniethom, Ġesu nnifsu resaq lejhom u baqa' miexi magħhom. Imma għajnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. U qalilhom, x'intom tgħidu bejnietkom intom u mixja. Huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom imma wieħed minnhom jismu Klejofa u jieġeb u qallu inti waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx x'ġara hemmhekk f'dawn il-jiem. X'ġara? Staqsihom Ġesu. Qalulu dak li ġara l-Ġesu ta' Nażaret li kien profeta setan fl-Emilu fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna taw f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għall-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael. Iżda issa fuq kollox diġà għaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħażduna għax marru kmieni ħdejn il-qabar u l-katarru tiegħu ma sabuhx. Ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli li qalulhom li hu ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna u sabu kollox kif kien qalu n-nisa, imma lilu ma rawx. Qalilhom Ġesu, kemm intom bolof u tqal biex temmnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha jfissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq.
Meta qorbu lejn ir-raħal fejn kienu sejrin u għamel ta' birruħu li hu kien se jibqa' sejjer aktar il-bogħod. Iżda huma ġeluh jibqa' magħhom u qalulu ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Imbagħad daħal biex joqgħod magħhom. U waqt li kien fuq il-mejda magħhom qabad il-ħobs għal il-barka qasmu tajjunhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh. Iżda hu għab minn qudiemhom. Wieħed il ieħor bdew jgħidu ma kinitx imkebsa qalbna ġewwa fina u għaw jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. Dak il-ħin stess qaamu reġgħu lura Ġerusalemm. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xhur. Huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq u kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hekk huwa episodju li naqraw dawn id-dixxipli Kleofa u d-dixxiplu ieħor id-dixxiplu bla isem id-dixxiplu li nidħlu jiena u intom f'din l-istorja. Kellhom weekend biex ngħidu hekk ħażin bħalma ġieli jkollna aħna. Imma dawn kellhom lil dan ir-raġel il-Ġesu li fih kienu ttamaw li ħallew ix-xogħol tagħhom ħallew ħajjithom biex imxew warajh u raw kollox jaqa' qudiemhom. Lil-Ġesu qatluh, il-Ġesu tifnuh, dawn id-dixxipli qatgħu qalbhom u telqu lura lejn Emmaus, lejn il-post tagħhom. Sakemm jiġi Ġesu f'nofshom ma jarfuhx, mbagħad jarfuh fil-qsim tal-ħobs, itihom it-tama. Dan l-ewwel erba' dedikati lill-Madonna tal-Karmu ħarsitna tmur lejn il-ġrajja ta' tħabbira tal-Anġlu Gabriel lil Marija. Il-mument fejn daħlet it-tama fid-dinja. Il-mument fejn San Bernard l-Abbat jgħidilha Marija fittex dik l-iva. Id-dinja qed tistennik, id-dinja qed tistenna l-iva tiegħek. Għandna bżonn din it-tama. Hija r-realtà li qed ngħixu fiha anke aħna bħalissa. Dan il-bżonn tat-tama tagħna, il-bżonn li nibqgħu nittamaw, il-bżonn li f'dan il-perjodu twil qed ngħixu biex ngħidu hekk qed niċċelebraw l-Għid imma qed ngħixu sibt il-Għid. Għaliex qed ngħixu biss fit-tama m'għandniex il-meta il-kif għal joħroġ ħajati dan iż-żmien. Imma t-tama tagħna tibqa' falla u t-tama tagħna tibqa' fil-kelma tiegħu. Ma kinux miftuħa għajnejna, ma kinitx imkebsa qalbna u għaw jkellimna fit-triq u jfissrilna l-Iskrittura. U għad li qed ngħixu f'dawn il-jiem imċaħdin mill-Ewkaristija ma maħniex imċaħdin mill-kelma. Ejjew aħna wkoll inkebsu qalbna, ejjew aħna wkoll inħallu qalbna titkebbes fit-triq tagħna, fil-ħajja li qed ngħixu bħalissa. Qed ngħixu dan il-perjodu partikolari. Qed ngħixu dan il-mument straordinarju fejn iktar hemm bżonn il-profondità tal-fidi tagħna u tar-relazzjoni tagħna magħha. It-tweġiba ta' Marija lill-Anġlu hawn jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. Hija t-tweġiba li aħna rridu nagħtu anke f'dan iż-żmien. Hawn jien il-qaddej tiegħek mulej ħajsir minni skont kelmtek. Għad-dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll ikun hemm dawk id-drabi li naqtaw qalbna u li mmorru lura. Ejjew nħallu lil Kristu jidħol fil-ħajja tagħna. Ejjew anke aħna ngħadduh lill-oħrajn. Biżżejjed hawn negattività fil-ħajja. Imma ejjew aħna wkoll nitkebsu mill-pożittività mill-imħabba mit-tama illi Alla jagħti lil kull wieħed u kull waħda minnhom. Ħajsir minni skont kelmtek. Meta aħna wkoll nintrabtu mar-rieda tal-Alla u mbagħad aħna wkoll mas-Salmista nistgħu flimkien intenni dan il-jum li għamel mulej ħanifir u nitennem fih. Uti eżis nitolbu lill-Alla missierna biex bħad-dixxipli ta' Emmaus aħna wkoll narfu lil Kristu xogħol li hu preżenti fostna. Għall-isqfijiet tal-Presbiteri għad-djakni biex jitħeġġu fil-ministeru tagħhom bħala dawk li jxandrulna l-kelma u jqazzuna bis-sagramenti nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-missjonarji li jwasslu l-isem ta' Ġesu ta' Nażaret il-bnedmin li għadhom ma għarfux nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Għall-lajċ impenjati biex huma wkoll jarfu jagħtu t-tama lil dawk flati f'idejhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina biex inħallu l-mulej Ġesu jidħol f'ħajjitna u jdawwar id-dramijiet u l-inċertezzi tagħna bil-kelma tiegħu u bil-ġisem u d-demm tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li għaddejjin minn kull xorta ta' tbatija, għal dawk kollha li għaddejjin minn ansjetà miqtuf ta' qalb. Nitolbuk mulej għatihom id-dawl tiegħek, għatihom il-faraġġ tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-qalb tagħna jew nagħmlu it-talba tagħna. Nitolbuk mulej il-qalb tagħna, it-talb li ressaqnilek, it-talb li hemm fil-qalb tagħna. Għal Marija wkoll, għatina l-għajnuna tiegħek biex inkunu nistgħu nagħmlu dak li trid inti u nkunu tassew għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifgħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna biex ittaffi l-korra tiegħek għalina u ssalvana fir-ruħ u l-ġisem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Iżuħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għid tagħna u l-ħaruf tas-sew li neħħa l-bubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-ferk tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-semawwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasalna fil-għoli tas-semawwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, wasalna fil-għoli tas-semawwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, għal ħobs ratt il-ħajja qasam, birek qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismu li jingħata għalik. Ekk ukoll għalik laħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kull. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha
għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naħdmu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, saħħaħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħin, mal-isqfijiet mas-saċerdoti mad-djakni, mal-poplu tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-serb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqaddsa l-Om tal-Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ġwan tas-Salib u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk Ġesu Kristu. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu u l-ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawriet jitqaddes ismek, tiġi salvatek, ikun li trid kif is-sema hekk dak fl-art. Obsna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna d-dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib fis-servizzna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull biża', eħlisna minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġġieħ tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-salbna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għattiha s-slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħajna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħajna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Inti Eżiż dan hu Ġesu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun minn fejn. Tax-xewqa, Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija.
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sakramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen. Tolbu flimkien it-talba li teħeġġiġna biex nitolbu l-Papa Franġisku. Missier Eterni tista' kollox il-kemm tagħna f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaqlin għax inti sserraħna. Bil-fidi nitolbuk biex tħares kompassjoni fuq dawk milquta. Għati mistrieħ Eterni l-mejtin u farraġ il-nimnikta. Fejjaq lill-morda, serraħ il-qalb tal-moribondi, kun ta' saħħa l-ħaddiema, erfa l-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawk kollha fil-bżonn b'imħabba, sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Se ngħidu l-kurunella tal-Madonna tal-Karnu. Fjur tal-Karnu, ena tagħna, ġmiel tas-sema, ġieħ tal-art. O Marija jaqaf magħna li puliġe oġbok tard. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax indejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Bħala sħaba lil-Elija, sa minn kmieni oġbok dirt, int bil-ħnina u wismonija, kif tiddera mort fis-sirt. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Bl-abdu tiegħek int libbisna, bħala wliedek maħbubin. Għamel magħna dak li wedna, għaliex minnek magħżulin. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Ftakar dejjem fl-ordni tiegħek li rittani b'dan regal, bħal Teresa żomna miegħek, ħaġa waħda das-sinjal. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Din il-libsa tiswa b'tarka li toħroġna rebbinin, itfa' fuqha fisku l-barka biex insiru qaddisin. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Mit-tiġrib kollu eħlisna, b'dan il-labtu hekk sabiħ, mill-infern ukoll ħarisna biex fis-sema nagħtuk ġieħ. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Lilna kollha konsakrati, aħna nibnek mogħtijin, l-aħħar grazzja lilna għati li jekk nibqgħu magħqudin. O tal-Karnu, Om ħanina, kull min talbek dejjem tenna, għax dejjem taħseb fina, lilna miegħek tella l-ġenna. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik li lek ngħidu għaliex aħna ttufnati u niddewa, li lek nitniedu aħna nibku u nolqfu fejn dan il-wied nadmu. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rilidna wara dan it-tufnament il-Ġesu frotti kbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u bija u ħelwa u Verġni Marija. Nafsawkom illi nhar il-Ħadd huwa t-tieni Ħadd tal-Għid li fih issir ukoll il-festa tal-ħnina divina. U għalhekk nhar il-Ħadd fid-disa ikun hawn il-Qudiesa, wara l-Qudiesa ikun hawn l-adorazzjoni tal-ħnina divina. Nitolbu. Inti naddafna mulej minn kull taħsir tal-imoddi, għatina li tqarbina mqazza li għamilna bis-sakrament ta' ibnek tbiddilna f'ħolqien ġdid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, Miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox il-missier
l-Iben u l-Ispiritu Sant. Amen. Mor u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Irroddu ħajli l-Alla, alleluja, alleluja. Lejla tajjeb. O Maria, Lizjet Helwa, Artu Mari Fahruk, Cihu Ima, Tarigina, Black Barfir, Itnin Yatuk, Diklim Haba, Lit Beya, Lit Yeklohla, Lit Desam, O Regina, il-man tijak